Tlet ġimgħat sħaħ. Għażek ilu l-pajjiż iħabbat wiċċu ma' kriżi fil-provvista tal-elettriku. Dan kif it-tnejn filgħodu, familji mill-Gudja, Ħaltarxien, il-Kalkara, Smart City, il-Birgu, Borm, l-Alfgura u x-Xajra spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku. Flimkien ma' dawn anke żoni fil-Mellieħa sebħu mingħajr elettriku. Jidher li minkejja li fl-aħħar jiem u ġimgħat il-Gvern kien qed ifarfara fuq it-temperaturi għoljien, id-dawl donnu qed imur anke issa li naqsu xi ftit it-temperaturi. Tajjeb il-wieħed isemmi li aktar minn ġimielu l-Prim Ministru Robert Abela kien insista li s-sitwazzjoni kienet ripristinata u kollox ġie lura għan-normal. Madankollu jidher li ċertu lokalitajiet u żoni fil-pajjiż għadhom qed jirċievu l-elettriku permezz ta' generators fosthom fil-Gudja. Il-Ministru Miriam Dalli sal-lum għadha ma refet ebda responsabilità jew ma għamlet ebda apoloġija lil poplu familji li fl-aħħar jiem spiċċaw affettwati mill-aktar aspett importanti, id-dinjità tagħhom. Poplu illi sal-lum għadu qed jistenna kumpens għal mijiet ta' euro fi kellu oġġetti li kellu jarmi kawża tal-qtof fil-provvista tal-elettriku, poplu illi kellu jsellem għall-aħħar darba l-annimali domestiċi tiegħu li ma felħux sħana qawwija, poplu illi ra tal-inqas 15-il persuna jmutu kawża tal-heatwave li ħakmet lill-pajjiż. Heatwave illi il-maġġor parti tagħha in-nies spiċċaw qattawa mingħajr provvista tal-elettriku.